Il-kanonku Fortunato Panzavecchia kien assis, avukat u edukatur li ħalla warajh diversi noti li jgħinuna qatih fl-istudju tal-Malti. Ir-riċerkatur David Agius Muscat analizza dawn in-noti u l-ħajja ta' Panzavecchia sabiex jixħed dawl ġdid fuq dan il-personaġġ Malti. Fortunato Panzavecchia twilet fl-1797 u miet fl-1850. 53 sena, ma kienx ħajja twila, u għex il-parti l-kbira minn ħajtu taħt l-Ingliżi. Panzavecchia huwa interessanti għaliex apparti li konna diġà nafu xi affarijiet fuqu, għax hu kiteb diversi kotba għandu madwar 20 ktieb. L-arkivju tal-Katedral ta' Malta l-Mdina għandu in-noti kollha tiegħu Fondo Panzavecchia jismu. Ġifieri in-noti kollha li kellu Panzavecchia li kien jikteb tul ħajtu, dawna b'xi mod baqgħu ħajjin u qegħdin f'dan l-arkivju tal-Katedral. Immaġina, in-noti kollha tiegħu da, allura ħassib id-djarji tiegħu x'hu kien jikteb. Kien jikteb id-djarji tiegħu beda minn meta kien żagħżugħ u baqa' sal-aħħar. Għandu noti tal-Università, abbozzi ta' kotba, anki abbozzi ta' kotba li mbagħad baqa' ma ħareġhomx fil-verità. Għandu ittri pritki għax Panzavecchia kien qassis. Ġifieri hemm ħafna u ħafna materjal, minjera. Issa l-interessanti f'Panzavecchia huwa li hu kellu ħafna interessi. Apparti li kien qassis, kien avukat tal-Knisja, kien avukat taċ-ċivil, kien kanonku tal-Kolleġjat tal-Isla għax hu kien mill-Isla. Però mbagħad kellu interessi fl-istorja pereżempju, fl-istorja ta' Malta. Kien għamel ħafna u ħafna riċerka, fil-fatt f'daw il-manuskritti li semmejtlek hemm ħafna materjal fuq l-istorja ta' Malta. X'hu kellu l-ħsieb illi jikteb l-istorja ta' Malta mill-qedem sa' żmienu, ġifieri eluf ta' snin. Minn dan kollu irnexxielu joħroġ volum wieħed biss. Il-volum li kien jitratta l-aħħar żmien tal-kavallieri f'Malta. Apparti riċerkatur, apparti li kien qassis, apparti li kien editur ta' gazzetti differenti, però Panzavecchia kien edukatur. Kien wieħed mill-pionieri tal-edukazzjoni popolari f'Malta. Panzavecchia kien jemmen illi il-Maltin kellhom bżonn iktar tagħlim, kellhom bżonn iktar l-edukazzjoni. Maċi Gerger dan qabad xammar il-kmiem u fetaħ skola b'xejn, dak iż-żmien kien hawn diversi skejjel, però kienu bil-ħlas. U fetaħ skola b'xejn l-Isla għat-tfal fuqra tal-Kottonera. Għamel xi 10 snin imexxija din l-iskola, imbagħad il-gvern kien ħattru bħala l-ewwel direttur tal-iskel primarji kollha. Meta kien direttur, imbagħad ħareġ xi kotba bil-Malti. Għax hu kien jemmen illi t-tfal iridu jitgħallmu t-Taljan, dak iż-żmien it-Taljan kien bħala lingwa barranija, però l-ewwel iridu jitgħallmu l-Malti. Interessanti li wieħed minn daw il-kotba li baqa' ma ħareġ però, għadhom sibna l-manuskritt tiegħu għax konna nafu bih aħna, huwa ktieb tal-ġeometrija bil-Malti, dak huwa interessanti ħafna. Għaliex aħna lina anke llum hija stramba li l-matematika tal-imha bil-Malti, però hu għax kien jemmen ħafna li t-tfal jitgħallmu l-iktar l-ewwel bil-sin art twelidhom. Il-kontribut tiegħu lejn il-grammatika Maltija kien tista' tgħid l-ewwel qabel kollox għall-alfabet. Għaliex dak iż-żmien kien hawn iktar minn alfabet wieħed, kull kittieb kellu l-alfabet tiegħu, ma kienx hawn alfabet standard. Panzavecchia meta kien direttur tal-edukazzjoni ħareġ il-kotba li semmejtlek u dejjem bl-alfabet li kien ħareġ fil-grammatika tiegħu.
Sewa, l-iskop tiegħu kien li jistandardizza l-alfabet Malti. Panza Vecchia fid-djarji tiegħu, fl-ewwel djarji tiegħu, li darba minnhom jikteb illi rrid jiġbor il-qwiel. Rrid jiġbor il-qwiel Maltin. Kien ġabar il-qwiel, Panza Vecchia hemm lista mijiet ta' qwiel ukoll bil-Malti, Maltin. Imbagħad kien beda wkoll ma' kull qawl joħroġ poeżija xkejkna. Dawna sibna biss il-manuskritti. Ġifieri dik il-poeżija kien jagħmilha għal kull qawl biex jispjega l-qawl u jpoġġi f'kuntest. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.